Jina, sena maħmur għal ftit reklami, semmur, jo nkomplu bid-diskussjoni tagħna, jiddeċidi da xej direttu, nkomplu bid-diskussjoni tagħna. Ma ġembi diġu għandi lil Charles Daniel Saliba. Insellim lek, Charles. Insellim li lek, nirringrazzja tal-li l-għajtni fil-programm, insellim li t-telespettaturi tijak. Jina, ħat gost ħafna illi għamil kontat miħaj. Illa liġ u għatajjeb u importanti, għax kultant, ifimni, tkun taf bihom l-affarijiet, imma s-sax tiftakar kollox, imma s-sax niftakar fin-nies kollha li għamlu affarijiet kollha u Malta. Però importanti li jekk hemm xi ħadd bħal Charles illi għandu din il-kapaċità li għandu li forsi ħafna nies min jaf kemm joħduha for granted u ma jafux li hu. Charles huwa kittib ta' ħafna kotba illi jintużaw fil-kurrikulu tal-iskejjel tagħna. Iva. Kif bdejt tikteb? Inti għallim u kollu xej? Iva, jena għallim tal-Malti, l-ewwel li bdejt nagħlem fl-2001 għax iggradwajt dakinhar, bdejt nagħlem Birki Kara Malta, imbagħad mort nagħlem Aġuż de Soldani Sir Rabat Għawdex, għamilt 8 snin hemm, u issa qiegħed nagħlem post secondary il-Malti fil-livell avanzat u intermedju ser Mikalanċ Refal Għawdex stess. Jena Hawnxi. Iva, jien Hawnxi, jien mhix xewki Għawdex. Barra l-Malti studjajt ukoll l-arbi, għamilt diploma fl-arbi, u aktar tard għamilt European Masters in Mediterranean Historical Studies. Li kollha għenuni fix-xogħlijiet li jiena għamilt. Issa mill-2006 law bdejt nippubblika l-kotba u sal-ġurnata tal-lum forsi hawnhekk jidhru pubblikaj 18. 18 il-ktieb. Iva, 18. U l-ewwel żewġ kotba li ktiebt kienu hawnsal li jienu aċċess. U dawn jintużaw fl-iskejjel. Iva, f'ħafna. Mela l-istudenti li qed jarawna bħalissa ċerti illi l-bieraħ jew għada ġew f'kuntatt ma dawn il-kodba. Aw sallinu. U għacċess. Ma x'nebħek li tikteb kodba għall-iskejjel? U min għażilhom biex ikunu għall-iskejjel daw? Il-bżonn. Il-bżonn. Il-bżonn ġan nikteb. Jiena għallim ħatra darba kelli argument mal-lim fuq kwistjoni grammatikali. Kien għadni fl-ewwel sentejn tat-tagħlim tiegħi u kulħadd jibdej lek inżejr, inżejr. Allura qed tissa li qed tissa mela niġi bar nagħmel tip ta' grammatika tiegħi biex nieħu il-wisa kollu li hemm bżonn biex nispjega d-dettalji li hemm bżonn. Issa kif juru l-ismijiet stess, dan il-ktieb huwa qawsallinu, sewwa ħafna studenti imorru għal low level jistudjaw fuq il-ktieb qawsalla, dan huwa l-ktieb tan-noti tiegħu, dan għal low level għattini paper. Jiġifieri dan jikkaveri għattini paper, dak aċċess jikkumplementah għax jikkaverija paper 1. Għandek il-grammatika kollha mill-form 1 sal-form 5 u jwaslek għal low level. Jiġifieri persuna illi ma jattendix skola. Iva. U mandux o level tal-Malti. Iva. Baċċessu b'awsallinu. Iva. Jasal u jagħmel low level tal-Malti. Iva. L-ewwel li jaqra l-biċċa ta' quddiem jgħidlu x'inhu x'jikkonsisti l-eżami. X'mistoqsijiet ħajkollok. Eżerċizzji differenti li kopru s-silabu dak fi kasta dak ta' grammatika u dan tal-letteratura. Saħansitra jtik pjan tal-ħin kif inti tqassam il-ħin fl-eżami. Saħan sitra kif tistudja, tiftaħ l-aħħar faċċata, per eżempju, għandek punti kif ta' kif tagħmel riviżjoni aħjar. Ftehim niġbieri dik l-aħħar ħaġa. Ta' kif tagħmlu riviżjoni aħjar. Barra minn hekk fil-kull topik tal-grammatika li hemm, barra l hemm min-nota u l-eżerċizzi hemm dak li ngħidulu autoassessjar. Setta mistoqsijiet biex jiċċekk inti fimx. Mena jekk inti taqra dawn il-mistoqsijiet fl-aħħar u m'intix kapaċi tweġibhom għadek ma tgħallimtux is-suġġett. Daqshekk sempliċi għamiltu dan. Daqshekk sempliċi. Tenna jiena dejjem jiena konċortija tajba li dejjem kelli l-ħuti u l-missieri jgħinuni fl-istudji tiegħi. Imma jiena meta nikteb ktieb dejjem inżomm f'moħħ l-istudent ma jaf xejn. U m'għandux min jgħinu. Min jgħinu min għandu min jgħinu ħajrnex żgur. Imma min m'għandux ibati. U dik dejjem żammejta f'moħħ fil-fatt għalhekk kienu suċċess il-kotba, dak dis-sena għamilna tielet reprint u dan ir-raba' waħda. Iġbiri dak kienu l-ewwel żewġ kotba. Imbagħad wara dawk it-tnejn, ippubblikajna dak it-tip pocket size, Malti aħjar bis forzi żgħar. Dan x'għamilna? Rajna li l-istudenti dan isu karti ara. Rajna li l-istudenti qed ikollhom ħafna żbalja tal-ortografija dawk li ngħidulhom spelling mistakes u x'għamilna? Badna karti tal-primarja korreġuti, tas-sekondarja, tas-sixth form, tal-università u gazzetti. Rajna li żbalji x'inhuma u sibna li huma kollha komuni. Allura fi ktieb x'kejkem bħal dan ġbarna dawk li żbalji u tajna isu. Probabbli li żbalji huma fejn titħol lajn, fejn ma titħolx. Fejn titħol lajn, ekku.
dawk iż-żbali li jagħmel kulħadd. Ekku, dan it-tielet verżjoni ħriġni issa tiegħu dan għadu l-antik, imma billi minn ħariġuli qegħdin bix-xadda ma stajx inġibu miegħi, imma xin naqbdu f'idejja nibatlek wieħed għax ix-xandara importanti li jkollhom wieħed f'idejhom. Proser, proser. Imbagħad wara libt il-ġeneru u bdejt nikteb l-istejjer. Ħriġ żewġ kotba differenti, wieħed realtà li huma novelli, stejjer ostra fuq problemi kif tur il-qoxra tal-ktieb stess, sara, pereżempju għandek bodybuilder mena steroids, xorb, alkohol, anoreksja, ħaxixa, tqala barra żwieġ. Mbagħad 10 problemi law fil-pajjiż tagħna u fis-soċjetà tagħna u għamilt stejjer b'dawn il-karattri. Imbagħad fl-aħħar lill-istudenti għamiltilhom mistoqsijiet biex jirriflettu u l-ismijiet tal-Aġenziji biex għandhom problema jfittxu l-għajnun hemmhekk. Dak tajjeb ngħid li tħallta l-Premju Nazzjonali bih għall-adolexxenti u ħadt it-tieni premju. U l-ieħor huwa Rocco jitgħallem il-karate huwa storja fuq tifel li jitgħallem il-karate. Jiena għallim tal-karate għawdex stess fl-iskola tal-karate u il-karate kien dik ix-xi ħaġa li ddisċiplinatni u għalhekk ħassejt il-bżonn li nikteb din l-istorja biex l-istudenti li jaqrawh jifmu li fid-dinja ma tkunx disċiplinat minti ħatasal qatt. Ftehmna? Imbagħad wara dawk ħriġt li Twear Books għandha ktien nota ftit meta jaqgħu ċpar taħt lieħor ħolm tal-miliet u lieħor l-isqaq. Dawn huma tliet readers. Wieħed ta' Treverżara, ħolm tal-miliet ta' Treverżara u kollu l-isqaq huwa ta' Ġuża Kattkuti. Dawn jintużaw f'ħafna skejjel dawn readers privati u tal-Knisja u l-isqaq fil-Fonfor jintuża fl-iskejjel tal-Gvern kollha u aħna ħriġna workbook għal dawn ir-readers. Issa f'dan il-workbook x'għandek għandek taqsira b'differenza fil-bidu fejn għandek l-istudenti li timla taqsira, eżerċizzji varji, imbagħad lill-aħħar għandu tisliba bil-karattri biex waqt li jkun qed jieħu gost fl-istess ħin ikun qiegħed jitgħallem. Wara dawk it-tliet kotba mbagħad ħriġt ktieb għall adulti għal dawk li jixtiequ jitgħallmu il-Malti u għandhom ftit ta' żmien. Jekk inti għandek 40 sena pereżempju, lil min se tgħallmu m'intix ħaddieħ ktieb tal-year 1 jew tal-year 2 għax iħossu miljat. U fil-fatt ikkuntatt jana wieħed Joseph D. Fenech li kien jgħallem lil adulti, tagħna l-files tiegħu li ilu l-ħabib tiegħi Jim Muscat u qalilna biex nikbu ktieb għall adulti permess tal-għajnuna tiegħu. Fil-fatt il-ktieb ħareġ u stess qed jużah dana u mhux qed immirat għall adulti biss, imqara għal dawk iż-żgħażagħ u tfal li jridu jkabru l-cultural capital tagħhom. Fil-fatt in-naħat isfel hemm miktub plenty u għandek miktub id-dettalji l-oħrajn. Lenti fuq il-Malti, qari noti u eżerċizzi kreattivi biex titgħallem Malti aħjar. Dak hu, jiġifieri mhux għall adulti biss imma għal kulħadd. Imbagħad wara dak tħallt għal proġett kbir ħafna, l-ikbar proġett tiegħi li kien. Li fih ħriġt sit workbooks mill-year 1 sal-year 6 li fihom ikopru s-sillabu kollu tal-primarja tal-Malti fl-erba' ħiliet: il-qari, il-kitba, il-fejm mit-test, jiġifieri l-sin comprehension, u t-taħdit. Fejn l-aħħar tnejn nafu l-istudenti Maltin, speċjalment it-taħdit, ibatu ħafna. Issa ktin nota ftit, nista' naqbad tal-year 1, pereżempju, x'għandek inti, l-ewwel nett il-kotbuma kollha full color. Jekk tħares ftit in-naħata fuq, għandek litra l-kbira u litra l-żgħira fuq il-linji. Sa fejn irid jasal l-istudent, in-naħa l-oħra għandu l-vleġeġ minn irid jitlaq u minn fejn irid jispiċċa. Imbagħad taħt għandu l-eżerċizzju tradizzjonali li konna nagħmlu aħna, b'enfasi fuq litra kapitali, ħafna kotba ma jagħmlux enfasi fuq litra kapitali, imbagħad taħt eżerċizzju fejn il-konsonanta jew il-vokala, il-vokali tkun l-eżerċizzju jpoġġielek quddiem fin-nofs jew wara, għax ċertu konsonanti fil-Malti jibdu l-ħoss. Pereżempju kandi għasfur fil-bidu ma tinħass, imma qiegħda fl-aħħar żagħżugħ tinħass he. U l-kompli jibni it-tretra tal-alfabet sakemm fl-aħħar jispiċċa biex jikteb is-sentenzi. U mbagħad aktar ma titla l fuq, aktar jibda jikkomplika ruħu. Year 2 pereżempju, issa għandna karattru ħajmexxik penguin. Ftehmna u dik il-bużjieqa li l-kulur tagħha hija tapposta dak il-kulur
għatfall dislexik, ftemna, fejn dik il-buzzi, għat indika n-nota. Għandek l-eżerċizzi? Għara, l-penguin imbagħad ħajġi jgħidlek in-nota. Għara, il-konsonanti, per eżempju, ħodor, il-vokali, ħomor, il-blu, per eżempju, x-xemxin, l-oħrajn, il-qamrin. Jiġifieri, hemm dak id-dettall kollu. Li illum tinsiex li għalliem qed jikkompeti mat-televiżjoni mal-kompjuter. Il-kompjuter x'inhu? Għandek is-smieħ, għandek il-kuluri, mela ma tistax toħroġ lu tifel tal-primarja mingħajr ma tagħmilu l-kotba attraenti, x'int ħalna l-tarjer tri imbagħad l-affari qalbet. Issa hekk ġie grammatika f'kuntest. X'jiġifieri? Ħajkollok dejjem silta differenti quddiem daqqittra daqqa komponiment u warajja ħajkollok mistoqsijiet li ħajwasluk għas-suġġett grammatikali. Wara l-eżerċizzi, imbagħad wara għandek mind map pereżempju hawnhekk qabad neħi jagħmel essay. Għandu mappa biex tmexxih kif jagħmel essay. Bl-istampi jiena, wiċċi kif inhu, xari, għajnejja. It-tifel għandu l-għajnuna. Imbagħad jiġi kelb di darba mhux penguin, di darba kelb. U jiġi jgħidlek x'inhu n-nom, inti qabel tkun għaddejt in-nom. Mela jekk ma taf x'inhu n-nom, ma għamil xejn għadek. Ftehna u fl-aħħar mbagħad għandek attività, pereżempju jew inkella xogħol supplementari. Hawnhekk għadu jgħid tri dan qed jitgħallem jimla formula. Meta kont żgħir jiena sal-form 5 il-formula kien għadu jimli jiela mis-sieri għax ma kontx naf. Ftehim issa dan mill-jier tri diġà isem kuljum data ta' twelid indiriss kodiġi u jibda jitħarreġ bil-mod bil-mod. Sakemm fl-aħħar imbagħad naslu għal tarjer 6. Il-tarjer 6 huwa voluminus iktar, ftehimna għalhekk huwa ftit xkejken iktar, ara fil-bidu l-istess grammatik fil-test għandek ittra formali. Ittra formali l-u skordina jekteb li l-kap tal-iskola. Men inti inkonxjament barra li qed taqra qed tidra format ta' ittra kif ikun. Imbagħad ħajstaqsik il-mistoqsijiet ħadd iddiskuti, wasal da' suġġett ta' grammatika, eżerċizzji, autoassessjar issa il-kelma tqalet m'għadek x'għadek x'tiftakar, issa taħriġ supplementari ittra u attività sa diskussjoni minn ħajjitħarreġ fit-taħdid ħajjiddiskuti. U għandek fl-aħħar li tgħaddi topic għandek mappa ta' t-talim, men għaddejt in-nom, nom xinu, isem ta' persuna, post, annimali u oġġett. U jitħol fil-dettall. Id-deja ġenjali din, ħana id-dek jena affaxxinajtni ħafna, ħafna affaxxinajtni bija. U jidelli ba' għanna ftit ħinu għallura. U dis-sena, ippubblikajt dawn IQ, id-djom u Will. Id-djom Maltina studenti għaqlin, Will Maltina studenti ħabrikin. ċanna ħana battal id-djomi, il-wil jgħat bbażat fuq u palu. Batt it-temi li jgħan fil-sillabus mill-fom 1 sal-fom 5 u tal-mezzek ukoll, samtom kif jitolbok is-sillabu u zitt oħrajn magħhom, u f'tal idjomi jgħan qabdu din, per eżempju għandek persuni u familjari. L-ewwel għandek 50 idjoma. L-ewwel idjoma x'inhi? It-tifsira tagħha użata f'sentenza. Dik ix-xi ħaġa ġdida għat-textbooks fejn-student ħajsiba użata. Għandek l-idjomi, għandek it-tifsir tal-kliem, l-eżerċizzi u l-aħħar waħda malti komunikattiv. X'jiġifieri? Titgħallem tagħmel reklam, deskrizzjoni, ittra formali u l-kumplament. U l-aħħar wieħed li ħriġt jiena huwa l-iktar wieħed voluminus 75 lema, 75 fema. Dan huwa antoloġija ta' poeżija Maltija. Batt is-sillabu li hemm il-fon 1 sal fon 5 l-iskejjel tal-Gvern, batt is-sillabu tal-mezzek ukoll, daħħalt il-poeti u l-poeżija kollha tagħhom, u wara żitt oħrajn biex inkompli inwassal l-istampa li jridu jitgħallmu t-tfal tal-poeżija. Il-ktieb maqsum fi tnejn, poeżija tradizzjonali u moderni, u qiegħed maqsum hekk. L-ewwel ikollok nota fuq il-poeta, ta' 120 kelma mhux aktar, ħalli l-istudent ma jixbax. Wara għandek ritratt. Per eżempju, hawnhekk għandna kelb tal-bulldog. Ħames mistoqsijiet fuqu, mhux issib il-poeżija ma wiċċek mill-ewwel. Ir-ritratt ħajwaslek għas-suġġett. Is-suġġett tal-poeżija il-kelb u l-granġ ta' Nobella Preka. Wara għandek l-eżerċizzi u wara n-nota. Il-poeta li jmiss. U tkompli. Fl-aħħar għandek qisu dizzjonarju tat-termini letterarji mill-fom 1 sal-fom 5, eżerċizzi fuq it-termini letterarji u fl-aħħar net għandek attività kulturali għal Maltin u għal Lawċin. Jiena kelma waħda għandi xi ngħidlek
onorat illi ġejt għaw f'dan il-program. Nirringrazzjak, min irid tifittex aktar informazzjoni, jara l-website tiegħi www.chazdanielsaiba.com. Il-kodba jinsabu kollha fil-ħwienet ewlenin tagħna, min ikollu xi problema fil-Malti jibgħat li email multiscourses@yahoo.com. Erġa' nirripetiha? Multiscourses@yahoo.com. Multiscourses@yahoo.com. Daniel. Nirringrazzjak ħafna. Grazzi ħafna u proset. Nirringrazzjak. ħafna ġid. Sa nagħmlu waqfa niġu lura għall-eluq.